It-temp kien wieħed mill-isbaħ f'Boxing Day għal grupp ta' qaddasa li pparteċipaw f'attività kemm xejn differenti, hekk kif niżlu jozzu biex iżejnu s-siġra tal-miliet f'qiegħ il-baħar. L-attività saret bris il-Hospice Malta għal raba' sena konsekuttiva u Mario Azzopardi, wieħed mill-organizzaturi, spjegalna aktar dwar is-siġra tal-miliet li magħmula minn fliexken tal-plastik u li żejnet minn numru kbir ta' qaddasa. Illum aħna ħanamlu ġabra għal Hospice Malta. L-ideja hija li ħaniżlu Christmas tree taħt l-ilma. Sa din li Christmas tree hija magħmula minn fliexken tal-plastik li għamilnihom f'mod li ħatider taħt l-ilma ħatider bħala siġra tal-miliet. Li divers sentuhom light stick, da light stick ħajpoġġu huma fil-fliexkun. Tkellimna wkoll magħna waħda mill-addanza dwar l-attivitajiet li jsiru f'dan iż-żmien tas-sena. Aħna bħala klabb, bħala Christmas event dejjem nagħmlu fundraising activity li hija gost għalina divers għax ovvjament se nozzu u fl-istess ħin nkunu qegħdin ngħinu l-komunità. Kull diver li qed jieħu parti f'din l-attività llum qiegħed jagħti donation ta' €10 biex aħna ntuhom imbagħad bħala donation lill-Hospice Movement. Peter għadda ieħor għalilna li din ma kinitx l-ewwel darba li ħasem f'din l-attività. Huwa sabiħ li da żmien tas-sena tipprova tgħin il-ħadd ieħor li huwa titinqas ix-xutjat minna. Allura tagħmel daqsxejn ta' sforz, tiġi tgħin, tieħu gost. Kull qaddas li pparteċipa ta' donazzjoni li se tingħata lil Hospice Malta. Il-plastik kollu użat reġa' tella mill-baħar wara li ntemmet l-attività.